L-eks segretarju ġenerali nazzjonalista Clyde Pawley ipponta t-tort l fazzjoni estremista tal-Partit Nazzjonalista bħala il-kaġun wara r-riżultat tal-aħħar stħarriġ politiku tal-Malta Today. Pawley għamel dan kif kienet jiddiskuti is-suġġett fuq l-Istazzjon Nazzjonali il-ħadd filgħodu waqt programm tal-analiżi tal-ġurnali. B'reazzjoni għall-istħarriġ fejn il-Prim Ministru Robert Abela flimkien mal-Partit Laburista komplew jiksbu fiduċja b'saħħitha, Pawley fakkar fi żmienu meta kien segretarju ġenerali tal-istess partit kif ġie mistoqsi dwar it-tmexxija ta' Bernard Grech f'botta sottili imma diretta bla tlaqliq. Pawley irrimarka kif anka fi żmienu il-Partit Nazzjonalista kellu mitgambetta. Id-differenza ta' kienet kontra llum u ħanajda dibis illi jiena kelli mhux biss mit-proposta, kelli mitgambetta. Din il-botta kienet immirata direttament lil fazzjoni estremista nazzjonalista u l-figuri ewlenin tagħha bħal kap de facto Carola Aquilina u Robert Aquilina tal-Qed Repubblika u Beppe Fenekadami. Dan hekk kif dawn l-istess figuri kienu l-istess persuni li fi żmien Clyde Pawley xekklu kemm felħu li Adrian Delija u tmexxija nazzjonalista sakemm eventwalment qaċtuh minn kap nazzjonalista. Minfloku dawn l-istess persuni u oħrajn magħhom bħal Simon Busuttil, Lorenz Gonzi u Jason Azzopardi poġġew lil Bernard Grech bil-konsegwenza li ħolqu diviżjonijiet kbar flimkien ma' pressjoni politika fuq tmexxija attwali. Intant l-editorjal tal-Malta Today ippunta it-tort kollu għar-riżultat ta' dan l-istħarriġ li d-deputat nazzjonalista Awċi Alex Borch li fl-aħħar jiem f'tentattiv li jikseb ftit popolarità ħada qatta bla ħabel kontra il-professur Kevin Kassar wara artiklu ta' opinjoni li kiteb fuq il-Malta Independent fejn deskrivih bħala żiemel ta' Trojja. L-editorial irrimarka kif ir-reazzjoni ta' Alex Borch ħarġet l-immaturità politika tiegħu. Fil-fatt l-editur tal-Malta Today sansitra iddeskriva il-filmat b'reazzjoni tiegħu fuq il-medja soċjali bħala teatrin infantili. Dan fil-waqt li jgħid ukoll kif il-Partit Nazzjonalista illum għandu bżonn team players u mhux persuni bħal Alex Borch li jarħula għal rashom f'tentattiv li jiksbu aktar popolarità politika. Il-ħadd filgħodu il-botti ma ġewx biss minn Clyde Pawley, Beppe Fenekadami, wieħed mill-ewlenin tal-fazzjoni estremista nazzjonalista u li leħ qed jiġi ippuntat it-tort tan-nuqqas ta' fiduċja fil-Partit Nazzjonalista ħass li kellu jinforma lil kulħadd li jinsab Ruma għal ħadd il-palm. Persuni mid-Dar Ċentrali u li għamlu kuntatt ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet sostnew kif din ma kienet xejr għal daħqa f'wiċċ il-Kap Nazzjonalista. Jagħmillu ħsara minn taħt u jiżżuffja t-tabieħ f'wiċċu pubblikament. Tem jgħid sors partikolari.